Wieħed minn kull 4 adulti f'pajjiżna ipejjeb regolarment. Fl-istess ħin, terz tal-kanċers huma konnessi direttament mat-tipjib. 8 minn kull 10 każi ta' kanċer fil-pulmun ġejjin mit-tipjib ta' sigaretti. 6 minn kull 10 każi ta' kanċer fil-griżmejn u fil-ħalq ukoll huma kkawżati mit-tipjib. Fl-aħħar 10 snin f'pajjiżna ma' 360 persuna fis-sena mietu b'konsegwenza diretta tat-tipjib. It-tipjib jagħmel ħsara kemm lil dawk li jpejpu kif ukoll lil dawk li jkunu esposti għalih. Kwart tal-adulti f'pajjiżna jgħidu li regolarment ikunu madwar nies illi jpejpu kemm fid-dar u f'postijiet pubbliċi. Ma' 15% huma esposti għal tipjib passiv fuq ix-xogħol. Inkwetant il-fatt li f'Malta u Għawdex ammont mhux żgħir ta' tfal taħt is-16 sena jesperimentaw bit-tipjib. Fuq medda ta' 4 snin żdiedu kemm is-subien kif ukoll il-bniet ta' inqas minn 16 sena illi jpejpu. Wieħed minn kull 10 subien ta' 11 sena ipejjeb. Kwart tal-bniet u s-subien ta' 13 sena ukoll ipejpu. Ta' 15 sena hemm iktar bniet milli subien li jpejpu. Fil-fatt nofs it-tfajliet f'din l-età ipejpu sigaretti. One News kellem ma' xi Maltin illi jpejpu. Ħafna tpejjeb imma jew? ħafna. Minn tkun żej. U għatet li tixtieq twaqqafhom għalfejn tixtieq twaqqafhom? One, ħsara lili. Two, ħafna flus. Naf, ġejta li taħom ġejta li ħanamelu. Passive smoking ġeveri anke meta jiġu il-nepotijiet tiegħi fimt jiena ma npejjibx. Imbagħad eżempju jiġu xi ħbieb nkun naf li ma jpejpux ma npejjibx. Ġieli provajt tieqaf imma? Ejja mela darba u tnejn tlieta. Imma xejn. Xarba nervi. Provajt għatom 3 xhur. Imma mbagħad rġajt. U kif ħassejtek dak 3 xhur aħjar jew għal? Nifs aħjar kollox aħjar, mhux kollox ħsara jagħmlu. Ħsara biss. Ma jagħmlu xejn. Konxju mill-effett fuq is-saħħa hija xi ħaġa taħseb fiha? Żgur. Kellhom bżonn jaqtgħu ma jġibuhomx iżjed.